F'waħda mill-viżjonijiet simboliċi li nsibu fil-ktieb ta' Rivelazzjoni, l-Apostlu Ġwanni jgħidilna li ra tron fis-sema u wieħed bil-qiegħda fuq it-tron. Ra wkoll 4 kreaturi ħajjin u 24 xieħ hemm dawrin ma' dan it-tron jagħtu qima. U bejniethom ħaruf wieqaf bħal maqtul. U mhux biss ram ma semaħħom ukoll li kan ikantaw għanja ġdida, kanzunetta ġdida. U jgħidilna li kienet tajt hekk din l-għanja. Denju int jew inti jistħoqlok biex tieħu l-iskroll u tiftaħ is-siġil tiegħu. Għax inqtilt u b'demmek xtrajt għal Alla persuni minn kull tribu u l-sien u poplu ġens. Tafu li jekk intom Kristjani, intom mixtrijin bi prezz, b'dem sidna Ġesu. Bih Ġesu xtara lilek u lili lill-Alla, xtrana għal Alla. Eżiż din mhijiex xi teorija, ta' ifhmuha tajjeb. Mhijiex xi ħrafa, mhijiex xi ħrafa fl-arja, xi fantażija. Jiena u inti mixtrin bi prezz. Hija r-realtà. Hija l-verità. Ġesu lili u lilek xtrana bi prezz. U xi prezz. U xi prezz. Pietru jgħidilna li ma kienx bi ħwejjeġ korruttibbli, fidda jew bdeb li konna riskattati jew mixtrijin bi prezz, iżda b'dem prezzjuż bħal ta' ħaruf bla difett u bla teba. Id-dem ta' Kristu. Xi prezz. Jiena u inti min xtrajna bih. Għalhekk nistaqsikom qed tifhmu fil-prattika, fir-realtà, fil-ħajja tagħkom, xi tfisser li jiena u inti nxtrajna bi prezz. Ifisser fost ħafna affarijiet illi ħajjitna mhix tagħna, imma hija ta' dak li għalih aħna ġejna mixtrijin. Ifisser allura li mhux int is-sit ta' ħajtek, immu li għalih inti nxtrajt u s-sit u jikmanda il-ħajja tiegħek. Ifisser ukoll li kollox, kull ma għandek, kull ma int tiegħu, diġà tiegħu u mhux tiegħek. Allora mistoqsija hija qegħdin ngħixu dan il-mod, mod denju li jixraq dan l-istat li aħna hemm ninsabu fih jew le. U jekk le, meta nibdew ngħixu b'dan il-mod? X'qed nistennew biex nibdew ngħixu verament ta' dak li aħna irġiel u nisa mixtrija. Taħsbu li Alla jikkuntenta billi kultant titfalu xi loqma mill-ħajja tiegħek? Taħsbu li jikkuntenta? Taħsbu li Alla ħajfaħrek għaliex qed tagħtih subajk iż-żgħir? U forsi mbagħad iżżomm il-kumplament ta' ġismek għalik innifsek, jiġifieri billi 5 minuti fil-ġimgħa titlob, billi darba fil-ġimgħa bi-sforz u bitqanżieħ tiġi għall-laqgħa. Taħsbu li Alla kuntent b'dan Alla li tiegħu int? Jew le. L-aħwa llum Alla qed jgħidilna lkoll ibni, binti, inti tiegħi. Inti mixtri minni. Alla qed jgħidilna tini qalbek u tijieli kollha mhux biċċa minna tagħtiha lili u l-kumplament iżommu għalik. Alla qed jgħidilna għejxu għalija, igglorifikawni b'ħajjitkom u għatuni lura dik il-ħajja li tafuha lili diġà. Ħajjitna aħna diġà tiegħu nafuha lilu. Twili lura fejn xien ġust. Jekk insejna din realtà importanti, il-fatt li aħna mixtrijin bi prezz li maħniex ta' nfusna imma tiegħu, l-aħwa li klet għall-mulej ġimgħa wara ġimgħa tfakkarilna. Għax fiha nerġgħu niftakru l-prezz li Ġesu sidna ħallas għalina. Ħaġa faċli ninsewha din realtà li ħfef ħaġa neħduha for granted, nidrawha
u għalhekk l-ikla tal-mulej tfakkarna li aħna maħniex tagħna nfusna imma mixtrijin bi prezz. U ħsib tal-aħħar jiena u int nixtru ħafna affarijiet, xi wħud ninsewhom, oħrajn nitilfuhom. Ara ma taħsbux li Ġesu qatt se jinsa lil dawk li xtara. Jew ara qatt ma tiddubitaw jew għaddilkom minn moħħkom li Ġesu xi darba qatt se jitlef xi wieħed jew waħda minn dawk li xtara.